Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija attenda s-summit tal-Partit Popolari Ewropew li sar fi Brussell. Dan kien summit importanti ħafna għal PPE għaliex iservi ta' tħejjija l-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li qed issir bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Adrian Delija qal li jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea toqrob aktar lejn in-nies sabiex tirrifletti aktar il-ħtiġijiet ta' ċittadini Ewropej. Irridu l-Ewropa tkun eqreb lejn in-nies jew irridu l-Ewropa tal-politiċi. U allura l-għażla illi għamlu r-rappreżentanti tal-ikbar grupp politiku, il-grupp politiku l-Partit Nazzjonalista iħaddan, hija l-familja tagħna nagħmlu parti minnu, għandu jkun rispettat u mbagħad f'dawn il-ħatriet. U allura l-leħen tagħna kien, il-leħen tagħna l-Maltin, il-leħen tal-Partit Nazzjonalista, illi ejja nieħdu l-Ewropa qrib in-nies, ejja nażlu biex tmexxi l-Ewropa dak li jażlu in-nies. Adrian Delija qal li Manfred Weber huwa l-għażla tal-Ewropej għaliex in-nies għażlu lill-Partit Popolari Ewropew fl-aħħar elezzjonijiet Ewropej. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista li dejjem serva bħala l-leħen tal-poplu qiegħed jappoġġja lil Manfred Weber għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea. Għas-summit tal-ħamis li sar fi Brussell attendew il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk, il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani, il-President tal-PPE Joseph Daul, il-kandidat tal-PPE għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Manfred Weber, is-Segretarju Ġenerali tal-PPE Antonio Lopez Isturiz, il-Kanċellier Ġermaniża Angela Merkel, il-Kap tal-Oppożizzjoni Grik Kyriakos Mitsotakis, Silvio Berlusconi u mexxejja oħra Ewropej. Għal dan is-summit il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borg Knight.